Kważi 3 ġimgħat il-bogħod mill-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u l-Kunsilli Lokali sa issa tqasmu 71% tad-dokumenti tal-vot. It-tqassim tal-voti bib mistenni jibqa' sal-ħadd fil-għaxija. Il-kap tal-Uffiċċju Elettorali tal-Partit Laburista, Lewis Gatt, qal li tqassim bib tad-dokumenti tal-vot jieqaf il-ħadd li ġej. Huwa percentaġġ tajjeb, imma sintendi għad jonqos dokumenti tal-votazzjoni xi tqasmu. L-ammont mhux żgħir, il-votanti mhumiex żgħar laqas, nfakkar l-numru tal-votanti dejjem jikber. Il-ħinijiet ta' tqassim bib huma bejn it-8 ta' filgħodu u s-sija ta' wara nofsinhar u bejn it-3 ta' wara nofsinhar u d-9 ta' filgħaxija. Tqassim ta' dokumenti tal-votazzjoni ħajbqa' sejjer sa nhar il-Ħadd li ġej. Ovvjament hawn daw 3 ijiem il-ġimgħa s-Sibt u l-Ħadd. Nisperaw li fil-weekend ovvjament ikun l-iktar opportunità illi jkomplu jitqasmu dokumenti tal-votazzjoni. Wara l-Ħadd tibda fażi oħra fejn id-dokumenti tal-vot ikunu jistgħu jibdew jinġabru mill-assess tal-Pulizija. Din il-fażi tibda s-Sibt 11 ta' Mejju u tibqa' għaddejja sal-Ħadd 17 ta' Mejju. Intant, il-Linja Nazzjonali tal-Ajru l-Air Malta fetħet skema sabiex dawk li jgħixu, jaħdmu jew jistudjaw barra ikunu jistgħu jiġu jivvutaw. Il-prezz tal-biljett hu ta' €90 u l-votanti jistgħu jibbukjaw billi jċemplu fuq il-numri 21418 bil-prefiss 00356. Il-ħinijiet tal-booking huma bejn 8 ta' filgħodu u l-10 ta' billejl kuljum mill-2 sas-Sibt, il-Ħadd huwa mit-8 sal-5 ta' filgħaxija. Jiġifieri il-ħin huwa stegert biżżejjed sabiex dak il-persuni jixtiequ jċemplu isibu ħin sabiex ikun jistgħu jibbukjaw. Dawk li ġejjin minn barra jistgħu jivvutaw is-Sibt 18 ta' Mejju. Ikunu laħqu waslu Malta sal-ġimgħa 17 ta' Mejju fl-ofsinhar għaliex ikunu jridu jiffirmaw dikjarazzjoni mal-Kummissjoni Elettorali li fil-25 ta' Mejju ħajkunu msifrin. Madankollu wieħed jista' jażel ukoll li jivvota fil-25 ta' Mejju. Importanti wkoll li dawk li ħajkunu ġejjin biex jivvutaw fil-25 ta' Mejju ikun jew nġabrilhom id-dokument tal-vot jew inkella jekk id-dokument tal-vot ikun għadu ma nġabrilhomx. Importanti li jaslu Malta sal-ħamis 23 ta' Mejju nofs il-lejl sabiex ikun jistgħu jiġbru d-dokument tal-votazzjoni tagħhom minn Naxxar Trade Fairgrounds jew inkella minn Għawdex dawk li huma reġistrati ġewwa Għawdex. Is-Sur Gatt fakkar biex dawk il-Maltin li se jkunu msefrin jew rikoverati fis-sptar fil-jum tal-elezzjoni imorru jiffirmaw dokumentazzjoni ġuramentata fis-sala tal-att tal-voti fin-Naxxar sal-ġimgħa 17 ta' Mejju f'nofsinhar. Dan sabiex jivvutaw fit-18 ta' Mejju. L-Uffiċċju Elettorali tal-Partit Laburista ifakkar li kull min għandu xi problema għandu jċempel fuq freephone 8007 2257. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.